Fil-budget għas-sena d-dieħla l-investiment tal-Gvern f'servizzi mediċi offruti b'xejb fil-privat ser doppja minn 7 miljun euro għal 14 miljun euro. Dan tħabbar f'konferenza l-aħbarijiet bit-tema pajjiż ta' kwalità indirizzata mill-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Joe Etienne Bela. Il-Ministru spjega li dan u servizz li ngħata mill-privat imħallas mill-Gvern biex tingħata kura bl-aktar mod effiċjenti, mhux l-inqas fejn listi ta' stennija għal operazzjonijiet u servizzi oħrajn. Il-Ministru sostna li dan juri biċ-ċar kemm il-Gvern jinvesti fin-nies. Dan huwa investiment fil-pazjent ovvjament, imma huwa investiment b'saħħtu fil-ħaddiema tagħna u fil-ħaddiema ovvjament li jaħdmu fil-privat u jikkontribwixxu għall-saħħa tal-Maltin u tal-Awċin. Aħna qed ngħidu li ħanamlu aktar f'dak li għandu x'jaqsam radioloġija, CT scans, MRIs. Qed nitkellmu fuq operazzjonijiet ukoll, operazzjonijiet tal-ftuq, tal-għadam, ġogi, hip replacements, knee replacements, operazzjonijiet tal-għajnejn u nista' nibqa' sejjer. Huwa semma wkoll kif fil-ħidma tiegħu il-Gvern qed jimmassimizza l-binjiet tiegħu dan hekk kif qed jingħata servizz matul il-lejl fil-ħdud u fil-festi.